Is-sibt filgħodu tnediet il-kampanja Yourplan, kampanja innovattiva minn Red Touch Phone u li ġibdet ħafna interess kif spjega il-Ksellul li jmexxi l-istess kumpanija. Respons tajjeb ħafna, in-nies qed jistaqsu, qed iċemplu, il-feedback kien wieħed impressjonanti. Dan jagħmilna koraġġ biex inkomplu naħdmu, nkomplu noħorġu dawn it-tip ta' affarijiet biex bażikament aktar klijenti jingħaqdu ma' Red Touch Phone u dawk li huma diġà ma' Red Touch Phone ikomplu jibbenefikaw minn aktar vantaġġi li noħorġu aħna minn żmien għal ieħor. Permezz ta' Yourplan, il-klijenti jibbenefikaw minn vantaġġi ta' kuntratt mingħajr ebda bżonn li jintrabtu b'kuntratt tal xi żmien. Dan kollu sar fi sfond ta' diversi attivitajiet li kienu għaddejjin fil-Kumpless One. Ħafna briju, nies ikantaw, sfin, kulħadd jkollu jixrob xejn flimkien magħna, tfal jaqbżu fuq il-bouncing castle, face painting, kulħadd nofħollu bżieża, kulħadd jiġi bihom, bażikament hawn festa għall-familja kollha. Ma setax tonqos il-preżenza ta' Charlton Gruppetta li huwa l-karattru prinċipali tal-kampanja Yourplan. Intant l-attivitajiet ta' Red Touch Phone se jkomplu matul il-jum tal-Ħadd. Ħajkonna wkoll l-atturi ta' klassi għalina wkoll ħajnaqdu magħna bej il-11 kwartu l-kwarta. Ħajkonna attività matul il-ġurnata kollha bħalma kien llum. Jibdew mid-11 ta' filgħodu nibqgħu għaddejjin sal-4 ta' nofsinhar. Inħeġġu ovvjament lil kulħadd biex jingħaqad magħna u jidħol ukoll jara l-Kumpless One kif ikun jiċċelebra din l-attività flimkien.